Għal-ġurnata sħiħa fid-Dar tal-Providenza dominat laqda bejn numru ta' studenti u għalliema mill-Istitut tal-Istudji Turistiċi li b'mod volontarju għattaw il-jum jgħinu f'dak kollu li kien hemm bżonn fid-dar. Inqasmu fi 3 gruppi, min kienes ħasel il-ġonna u l-btieħi, min ħasel il-vannijiet u min għen f'xogħlijiet tuffiċċju. Din is-sena l-ITS imbarkat fuq numru ta' proġetti bilan li tajn diversi organizzazzjonijiet filantropiċi. Ix-xogħol fuq din l-attività partikolari kien ilu għaddej u l-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech spjega kif il-ħsieb imur lilin mid-donazzjoni. Ħassejna together ġifieri l-istaff l-istudenti u aħna li mhux ġast għandna niġu u nippreżentaw donation, però għandna nagħtu ħin minn tagħna biex ngħinu fix-xogħol varju li hawnhekk. Waqt li kien għaddej ix-xogħol żar id-dar il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis li ħeġġeġ entitajiet oħrajn biex jimxu fuq dawn il-passi u bħall-ITS ukoll jgħinu lil ħadd ieħor għal kawża ġusta. Passi li żvolġew bis-sem u dedikazzjoni ta' dawk kollha involuti, kif spjega Pawlu Fenech, il-koordinatur ta' attivitajiet bħal dawn fl-ITS. Mhux torganizza xi ħaġa l-istudenti, trid tgħinhom u ttihom eżempju. Din ħdimni flimkien mal-Konsil tal-Istudenti, ħdimna ħafna flimkien, tqajna kemm il-darba biex din l-attività tkun suċċess. Dal-klim ħal-ħajja b'dak li qal iż-żagħżugħ student fl-ITS Sean Gallen li qattat minn il-ġimgħa tiegħu b'differenza. Is-sodisfazzjon tħoss żgur għax inqas mill-ħajja mażla tagħna u mid-divertiment tajt dawk il-ftit sigħat biex jgħin xi ħadd li jkun qed jaħdem ħafna biex jgħin lil nies oħra. Il-Ministru għat-Turiżmu u l-Kap Eżekuttiv tal-ITS ppreżentaw donazzjoni ta' kważi 900 euro lid-Direttur tad-Dar Fadi Martin Mikallef, somma li nġabret mill-impjegati tal-Ministeru għat-Turiżmu u permezz ta' fondi li nġabru minn beħ ta' prodotti tal-ikel li tejjew blajnuna tal-istess studenti u impjegati tal-ITS fl-aħħar xhur. Fix-xhur li ġejjin ukoll għandna ħafna affarijiet li ħeġu organizzati biex ngħinu anke il-President ta' Malta għall-fond tagħha u anka il-Hospice Movement. Aħna dejjem norganizzaw biex ngħinu il-min fil-bżonn.